Fit-tieni ħatta randana ħna nieqfu u nammiraw iż-żbuħija ta' Ġesu li jiġi trasformat mibdul fuq il-muntanja Tabor. Il-Vanġelu ta' San Luqa jinsisti li dan il-moment ta' żbuħija ta' Ġesu ġara waqt li hu kien qiegħed jitlob. Beħsib tagħna jmur fuq il-qawwa trasformattiva tat-talb. It-talb li huwa id-dialogu tagħna ma' Alla għandu qawwa li tbiddilna minn ġewwa. U għalhekk f'din il-mixja tar-Randan nixtieq nistieden lil kull wieħed waħda minna biex aħna nsibu ftit ħin ta' talb kuljum. Il-mulej jieħu ħsieb jittrasforma l-qalb tagħna f'dawn il-mumenti ta' dialogu miegħu. Inwasslu qudiemu il-ġerħat tagħna, il-ferħat tagħna, inħallu l-mulej jaġinna hu u jitrasformana.